Min hawn u ftit ġranet oħra se jtressqu lill-Gvern ir-regolamenti dwar in-nirien. Dawn se jkunu qegħdin jobbligaw lill-inġiniera kif ukoll is-sidin ta' postijiet pubbliċi sabiex ikun hawn bini adekwat li jilqa' f'każ ta' inċidenti ta' din ix-xorta. Dan ġie żvelat mill-Ministru tas-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia fejn semma kif dawn ir-regolamenti huma mmirati sabiex joffru aktar protezzjoni lil pubbliku kemm fuq il-post tax-xogħol tagħhom kif ukoll f'attivitajiet divertenti. Rridu naraw illi l-bini meta jinbena ikollu ir-rekwiżiti kollha li l-qoħ kollu neċessarju għal nirien, posti ta' divertiment illi kollhom ir-rekwiżiti kollha ta' ħruġ ta' emerġenza li jkunu effettivi, li jkun hemm ir-responsabiltajiet u l-awtorità l-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li jagħmel visti għall-rieda biex jara li kollox huwa f'postu u anka illi eventwalment kull min imur f'xi posta dipartiment, kull min imur f'postijiet residenzjali jew kellha uffiċini ikun assigurat illi l-post huwa sigur. Huwa ħabbar dan waqt loti ta' ċertifikati li design membru tas St. John Rescue Corps li temmew b'suċċess numru ta' programmi ta' taħriġ li trattaw is-salvataġġ. Din l-għaqda mhux governattiva tagħti servizz lil pubbliku fuq bażi volontarja f'attivitajiet tal-massa fosthom f'kunċerti kbar kif ukoll jagħtu kontribut siwi lil membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. B'waħda mill-aktar ħidmiet siwja li għamlet kien waqt il-maltemp qawwi li ħakem lill-Gżejjer Maltin fi frar li għadda fejn kien hawn ħerba sħiħa fit-toroq. It-taħriġ li ngħata lill-membri jinkludi tifi tan-nar, salvataġġ fuq il-baħar kif ukoll salvataġġ mill-għoli fost l-oħrajn. One News tkellem ma' Andrew Grek li huwa l-Kummissarju tas St. John Rescue Corps fejn semma kif b'dan it-tagħlim il-membri qed jingħataw aktar ħiliet bil-għan li joffru servizz mill-aqwa u adekwat lill-pubbliku. Daw il-kompetenzi ġodda jgħinuna biex noffru servizzi ġodda u ngħinu lill-poplu b'modi differenti meta jinqala bżonn. Permezz ta' dan it-taħriġ li sar tul is-sena kollha dawn il-membri se jkunu f'qagħda li jkunu tajnuna l ħadd ieħor fl-eventwalità ta' xi emerġenza. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.